Minn mindu bdiet l-invażjoni Russa fl-Ukrajna, jiġifieri mill-aħħar ta' frar li għadda, f'Malta ġew 1185 Ukren. Dan ħareġ minn ċifri ippubblikati mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat. Dan ifisser li daw ingħataw status ta' protezzjoni temporanja minħabba li l-pajjiż tagħhom fejn jgħixu mhuwiex sigur. Skont l-istatistika tal-Eurostat, ħareġ kif l-aktar xhur li fihom ġew Ukreni f'pajjiżna kienu f'April u f'Mejju, dan filwaqt li fix-xhur ta' Marzu u Ġunju ġew 190 Ukren rispettivament. Iċ-ċifri tal-Eurostat juru wkoll in-numru ta' Ukreni li ngħataw kemm mill-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea mindu faqqet il-gwerra fl-24 ta' frar li għadda. L-istatistika tal-Eurostat turi li l-Polonja li hija ġar tal-Ukrajna laqet l-akbar ammont ta' Ukreni. Dawn jgħoddu għal aktar minn 1,200,000 persuna. F'din l-istatistika tal-Eurostat ħareġ ukoll kif wara il-Polonja isegwu hemm il-Bulgarija u r-Rumanija bi kważi 119,000 u 43,000 rispettivament. L-istatus ta' protezzjoni temporanja tagħmilha possibbli lill-Ukreni biex jgħixu, jaħdmu u jistudjaw fl-Istat Membru tal-Unjoni Ewropea sakemm il-qagħda f'pajjiżhom titjieb.